L-għada li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljon euro, il-ġurnali lokali rrappurtaw bi prominenza din l-aħbar sabiħa. L-artiklu fuq il-faċċata ta' Times bit-titlu 100 euro voucher for all in 900 million euro stimulus package ta' elenku ta' 4 miżuri ewlenin li ħabbar il-Gvern fosthom it-traħħis fil-prezzijiet tal-fuel, titjib floti tal-in-work benefit, tnaqqis fit-taxxa tal-bol fuq xiri ta' proprjetajiet u kumpensa l min kien se jiżżewweġ u pospona t-tieġ tiegħu minħabba l-virus. L-editur Herman Grech qal li huwa diffiċli biex tgħid li dan il-pjan huwa ħażin. Żgur li hemm is-sussidji li saru fil-pjaga li ġew estiti sa' Settembru dika għalija hija naħseb l-aqwa inizjattiva li hemm biex litteralment ħanejnu il-kumpaniji li ħajdumu ġimgħat jekk mhux xhur sakemm jerġgħu jirkupraw. Imma li tnaqqas il-business costs dik hija tajba ħafna. Ovvjament, jiena personalment kont nixtieq nara żied inizjattivi forsi li kollha biddilna l-attitudni daqsxejn għax-xogħol u hekk nara żied attitudni favur l-ambjent. Imma on the whole naħseb diffiċli tgħid li dan kien l-inizjattivi li saru mhumiex tajbin. The Malta Independent ukoll irrappurtat bi prominenza dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Bit-titlu COVID-19 Recovery Plan, Reduced Fuel Prices, 100 euro vouchers and continuation of wage supplement scheme announce, l-Independent irrappurtat miżuri ewlenin li se jagħmlu differenza f'ħajja in-nies. Min-naħa tiegħu l-editur tas-sit Malta Today, Kurt Sansone, qal li dan il-pjan huwa mibni fuq budget oħra mħabbra minn Gvern Laburista. Naħseb dan il-pjan jekk tanalizza xejn fid-dettall tiegħu jimxi mal-formola ta' budgets oħra preċedenti li ppreżenta Partit Laburista fil-Gvern tul dawn l-aħħar snin. Huwa pjan li għandu numru ta' miżuri li huma targeted u bl-intenzjoni li joħolqu impatt f'ċerta setturi li mbagħad bit-tama li daw jikkrew ripple effect. L-Orizzont ukoll iddedika l-faċċata tal-ġurnal dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u fil-paġni ta' wara iddedika paġni sħaħ għal miżuri li huma ntiżi biex iħarsu l-impjiegi. L-editur tal-Orizzont kiteb ukoll li dak imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela juri s-serjetà ta' dan il-Gvern għax dak imħabbar se jkun qed iwassal biex issa pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq il qudiem. Al kontrarju tal-gazzetti kien biss il-ġurnal In-Nazzjon li ħareġ xi kritika dan il-pjan ekonomiku u rapport ta' kliem il-kap nazzjonalista Adrian Delija li dan il-pjan mhux jgħin lill-familji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.